Tnieda servizz ta' medjazzjoni bejn il-vittma u l-ħati ta' reat. Fl-uffiċini tad-Dipartiment tal-Probation u l-Parole intqal kif lan tas-servizz u li jindirizzaw il-prinċipju ta' ġustizzja riparatriċi u l-ħtiġijiet taż-żewġ naħat differenti li jmissu magħha. Dan se jsir permezz tal-medjaturi. Il-koordinatriċi tal-proċess ta' medjazzjoni Carmen Borg spjegat li s-servizzi ħares li jintlaħaq xi tip ta' ftehim fl-istess waqt li jkun assigurat li ż-żewġ naħat jifhmu lil xulxin. Aħna min-naħa tagħna naraw bħala kumitat, il-VOMC jara li l-entitajiet kemm il-ħati u kemm il-vittma ħajbenefikaw meta dan il-kriterju jiġi stabilit jintbagħtu mbagħad għal persuni. Nitkellmu mal-ħati, nitkellmu mal-vittma u mbagħad nitkellmu nagħmlu laqgħa maż-żewġ partijiet li jkunu preżenti żewġ partijiet. Tul il-proċess ta' medjazzjoni, il-medjaturi jridu jassiguraw li jagħtu leħen liż-żewġ naħat. Marilyn Attart, waħda minn fost id-9 medjaturi ġodda li segwew b'suċċess il-kors fl-Università, stqarret li tul il-proċess il-konfidenzjalità taż-żewġ naħat trid tkun assigurata fl-istess waqt li l-ħati tar-reat isir konxju tal-ħsara li jagħmel. Hija opportunità li biex il-vittma issemma leħinha mal-offender twassal il-weġġa li xikkawża lill-persuna imbagħad għall-offender għal dak li kawża r-reat jifhem il-pis tal-vittma. Hija wkoll opportunità fejn jintlaħaq forma ta' agreement kif l-offender ħaj jirreċiproka jew jipprova jsewwi daqsxejn mill-ħsara li jagħmel. Huwa servizz fejn għall-ewwel darba se tingħata attenzjoni lill-vittma tar-reat. Għaldaqstant tnediet charter għall-vittmi tal-kriminalità li se tgħin lill-vittmi jifhmu drittijiet tagħhom fil-proċess ta' medjazzjoni, fost oħrajn li jkollu għajnuna legali miegħu. Ħajkun jaf x'inhuma s-servizzi, ħajkun jaf se jistenna il-proċedura, il-proċess. Allura dan minnu fih l-informazzjoni it will empower him. Ħaġa li hija ġdida u ħaġa li minnum fija u ħajħossu li isma' jiena minix ġast parti minn kawża u daqshekk. Jiena llum il-ġurnata qed jaraw id-drittijiet tiegħi u qed jaraw x'għandi bżonn. Fit-tnedija tas-servizz, il-Ministru għall-Intern Carmelo Abela ppreżenta ċertifikati lid-9 medjatur li temmew b'suċċess l-istudji tagħhom. Il-Ministru Abela qal li s-servizz jirrifletti ċ-ċirkostanzi ġodda f'pajjiżna u għalhekk irid ikun hemm adattament għalihom. Sostna li s-servizz huwa kruċjali għal ħarsien tal-vittmi fl-istess waqt għar-reintegrazzjoni ta' min ikun wettaq ir-reat.